L-erba l-Parlament iddiskuta l-24 miljun euro li Malta tintalab is-sellef lil Greċja. Deċiżjoni li fl-interess nazzjonali Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni qed taqbel magħha. Madankollu wissa li l-Gvern li l-Partit Laburista mhux ser jintrabat li japprova b'mod awtomatiku aktar miżuri ta' dan it-tip. Se nagħtu l-kunsens tagħna għaliex aħna kommessi għal futur ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u narfu il-perikli li jeżistu għall-ekonomija tagħna u għall-familji tagħna jekk iż-żona euro titfarraq. Huwa qal li minn issa l-qudiem kollox irid ikun miftuħ għan-negozjati u skont iċ-ċirkostanzi ekonomiċi u finanzjarji tal-mument. Għalhekk inħeġġeġ il-Gvern biex minn issa l-qudiem qabel ma jikkommetti ruħu għal aktar miżuri li se jorbtu lill-gvernijiet tal-lum u ta' għal futur prevedibbli jibda jiġi dal-Parlament jiddiskuti fil-miftuħ magħna. Matul is-seduta ħareġ kif il-Gvern minkejja dak imwiegħed ma talab l-ebda forma ta' garanzija finanzjarja għal dan is-self. Joseph Muscat qal li għal darb'oħra l-Gvern qed juri li ma jafx jinnegozja. Tkellem dwar il-problemi li waslu lil Greċja f'xifer ta' falliment u kif dak li ġara hemm il-Gvern qed jagħmlu f'pajjiżna. Mill-Greċja mhux nikkunslaw irridu, iżda nitalmu. Iċ-ċavetta biex dan ma jsirx hija tkabbir ekonomiku għal Joseph Muscat. Inkabru l-ekonomija biex inkun nistgħu innaqsu id-deficit filwaqt li nistabilizzaw kemm niddejnu. Matul id-diskussjoni tal-erba filgħaxija tkellmu l-Ministru Tonio Fenek u d-deputati parlamentari Charles Mangione, Helena Dalli, Alfred Sant u Robert Arrigo. Is-seduta fi stadju ta' kumitat issa hija ġġornata għal nhar it-tnejn filgħaxija wara li d-dokumenti relatati ma' dan is-self baqgħu ma tpoġġewx fuq il-mejda tal-Kamra. Il-kwistjoni li mbagħad wara ġiet ikkonfermata mill-Assistant Speaker Censu Gallia tqajmet minn Alfred Sant.